Il-programm Pjazza jħodli mal-10 sigħat kuljum biex nippreparah. Hekk stqarr il-preżentatur tal-medja tal-Labor Karl Stanjo Navarra waqt il-maratona tal-Partit Laburista. Xogħol jieħu ħafna xogħol. Għandek bej wieħed u ieħor mela 10 sigħat kuljum. Tajjeb, tipprepara b'moħħok, tipprepara dak li jiġifieri tipprepara mill-ġurnata ta' qabel għaliex tara l-gazzetti reazzjonijiet u tara filgħodu x'qed jgħidu. Il-preżentatur tal-Wan li ta' kuljum imexxi programm ta' propaganda aggressiva li fil-biċċa l-kbira tiegħu mhux ngħajr ġabra ta' attakki politiċi kontra l-Partit Nazzjonalista huwa wkoll impjegat tal-Air Malta, paga ta' aktar mid-doppju ta' kemm full-timer jieħu miegħu id-dar. L-Air Malta tinsab f'xifer falliment, iżda sal-lum jidher li għada qed toħroġ paga massiċċa lil Stanjo Navarra, paga ta' 40,000 euro fis-sena. Sa dan it-tant bl-40,000 euro li qed titħalles kemm jissalfu f'sigħat. Però Karl, ġifieri u diffiċli jissarraf bħala. Sa biddilt tad-diska u xek. Ħadd wiġibni ma Karl. Kemm naqla jiena? 40,000 euro Karl. Kemm? 40,000. Mhux 90,000 bħalma tajdu. Iġi qed tikkonferma li taqal 40,000. Fimtek. Qed tikkonferma li taqal 40,000 u xek. Dak li baqa' dejjem misteru għal poplu huwa x'inhu eżatt li jagħmel Stanjo Navarra fl-Air Malta. Iżda ċittadin onest li jħallas kull ċenteżmu ta' taxxa minn butu qed iħallas ukoll biex il-preżentatur tal-Wan jieħu miegħu id-dar mal-40,000 euro fis-sena talli ma nafux eżatt x'qed jagħmel. L-aktar li huma urtati b'dan kollu huma l-ħaddiema tal-Air Malta stess, dawk li għandhom l-impjieg tagħhom imdendel u dawk li baqgħu ma daħlux lura għal xogħolhom fosthom il-bdoti wara xhur ta' inċertezza. Tul dan iż-żmien kollu hu mifhum li Stanjo Navarra baqa' jdaħħal il-paga tiegħu dik mill-Air Malta b'mod regolari.